It-tfal li jinsabu fis-sitt sena fl-iskejjel primarji tal-Gvern għadhom sal-lum ma natawx il-workbooks ta' reliġjon. Ġenituri ta' dawn it-tfal ilmentaw ma' News li t-tfal tagħhom tħallew mingħajr kotba fis-suġġett ta' reliġjon u li meta saqsew lill-awtoritajiet qalulhom li l-kotba għadhom mhux lesti. Konsegwenza ta' dan, it-tfal mhux qed ikollhom fuq ix jagħmlu referenza meta jingħataw xogħol x'jagħmlu d-dar. Jekk it-tfal imsikin qed jingħataw il-homework u m'għandhomx minn fuq ix jaraw il-ktieb, min fejn ħajġibuhom l-answers? Preżentament l-allima għas-suġġett ta' reliġjon qegħdin jaċċessaw worksheets u riżorsi oħra minn fuq sit elettroniku li iżda ġenituri u tfal m'għandhomx aċċess għalih biex jagħmlu referenza minnu meta l-istudenti jingħataw xogħol id-dar. L-om tajt kif jew ġenituri oħrajn jinsabu urtati għal fatt li l-affarijiet ħallew għall-aħħar biex jiġu pubblikati l-kotba ta' reliġjon bil-konsegwenza li tibatu tfal tagħhom. Kien hemm nuqqas ta' pjanar żgur għax tara da xogħol mistu sar fis-sajf biex it-tfal dew bl-iskola bihom f'idejhom. Dan l-istazzjon huwa infurmat li l-kotba ta' reliġjon għadhom qegħdin jiġu ikkorreġuti. F'kummenti ma' News, il-Ministeru tal-Edukazzjoni konferma li l-istudenti ta' 6 sena fl-iskejjel tal-primarja għadhom mingħajr il-workbook ta' reliġjon. Skont il-Ministeru tal-Edukazzjoni hija l-kurja li tuħsib biex il-kotba ta' reliġjon jitqasmu lill-istudenti. Il-kotba ta' reliġjon suppost li se jitqasmu fl-iskejjel sal-aħħar ta' Novembru li jfisser xarejn tard minn mindu l-istudenti bdew l-iskola.